Riforma fis-sistema ta' kif jinħarġu l-permessi ta' residenza u xogħol u l-proposta li jiddaħħal il-kunċett ġdid ta' Population Levels Plan ħabbar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu li kienet indirizzata wkoll mill-kandidat Derin Karabot fejn tkellmu dwar numru ta' proposti brabta mal-popolazzjoni. Matul id-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar 6 proposti ġodda li se jindirizzaw l-esplużjoni tal-popolazzjoni f'pajjiżna, sitwazzjoni li ħoloq gvern laburista f'dawn l-aħħar 13-il sena. Issir riforma olistika fis-sistema korrenti ta' kif jinħarġu il-permessi ta' residenza u xogħol. Gvern ġdid nazzjonalista jara illi mill-ewwel noħolqu awtorità responsabbli mill-livelli tal-popolazzjoni. Kull ċittadin minn pajjiż terz li jaħdem b'servizz f'kuntatt dirett mal-pubbliku hemm barra ikollu jsegwi kors bażiku tal-lingwa Maltija fl-ewwel sena illi jidħol propju ġewwa pajjiżna. Noħolqu task force konġunta għas-sigurtà tan-nazzjon. Dan ikun propju unit responsabbli għall-infurzar tal-frontieri u tat-territorju Malti u Awċi li tkun skwadra speċjalizzata u konġunta bejn il-Forzi Armati ta' Malta u l-Korp tal-Pulizija. Ser inkomplu ninvestu aktar fl-infrastruttura tal-Forzi Armati ta' Malta u il-Korp tal-Pulizija ġewwa l-Gżira Awċija. Ser inkunu qed nagħmlu riforma fih dan l-Immigration Appeals Board. L-Immigration Appeals Board ser jiġi reformat biex ikun aktar indipendenti, aktar trasparenti u aktar kredibbli. U qal l-Immigration Appeals Board se jkun ippresedut minn maġistrat sabiex dan il-board ikun indipendenti fil-waqt li sostna li b'dawn il-proposti il-poplu Malti u Awċi se jkollu kwalità ta' ħajja aħjar. Minaħa tiegħu Derin Karabot spjega kif dawn l-aħħar 13-il sena il-popolazzjoni f'pajjiżna żdiedet b'150,000 fil-waqt l-infrastruttura beqgħet l-istess bil-konsegwenza li llum il-ġurnata mhux qed tlaħħaq mad-domanda. Kien hawnhekk fejn Derin Karabot tkellem dwar strateġija importanti li se jkun qed jaħdem fuqha gvern ġdid nazzjonalista il-Malta Population Levels Plan. Ikun hemm esperti dedikati f'awtorità illi ser ikunu qegħdin jaraw sector specific għal bżonnijiet tas-setturi ekonomiċi tagħna fir-rigward tal-livelli tal-popolazzjoni fuq livell settorjali. Però dan għandu jkun iva b'relazzjoni mal-ħruġ tal-permessi tax-xogħol u kif ukoll mal-permessi ta' residenza b'mod partikolari u b'relazzjoni mas-setturi ekonomiċi li jrendu f'pajjiżna. Intant matul il-konferenza ġie spjegat ukoll li gvern ġdid nazzjonalista joħloq task force konġunt bejn il-Forzi Armati ta' Malta u l-Pulizija fejn se jaħdmu fuq l-infurzar tal-immigrazzjoni, it-traffikar tal-persuni, dawk il-persuni li jiġu f'pajjiżna illegalment u r-ripatrijazzjoni.